Grazie, su President. Su President, bizna il-nofs ta' din il-leġislatura u għal daqstant wieħed jibda jagħmel l-analiżi ta' minn fejn tlaqna, fejn qegħdin u fejn irridu naslu. B'sodisfazzjon bħala membru fiħdan dan il-Gvern, ngħid illi dan il-Gvern għalkemm għadu kważi qabeż in-nofs, diġà wettaq 60% tal-wiedi elettorali li telab bihom inqas minn klessin ilu. U li dawn meta tiġborhom jammontaw għal madwar 300 proposta, 300 miżura li diġà itwettqu. U minn dawn li 300 proposta u 300 miżura gawdew minnhom ħafna familji Maltin u Għawċin, ħafna żgħażagħ, ħafna tfal, ħafna anzjani, ħafna nies tax-xogħol, ħafna negozji, gawdew minnhom il-poplu Malti u Għawċi kollu. Għaliex? Għaliex dan il-Gvern jemmen li l-poplu jixraqlu l-aħjar u dak il-qegħdin intuħ. Il-Partit Laburista imbidel minn partit politiku illi għal snin sħaħ kien fl-oppożizzjoni għal partit illi llum il-poplu Malti u Għawċi kollu iħossu li hu il-Gvern naturali tiegħu. Fejn il-Maltin u l-Għawċin b'mod naturali iħossuhom li jistgħu ikunu parti minn dan il-Gvern. Gvern li jagħti spazju liċ-ċittadini tiegħu u fejn ikun hemm id-deċiżjonijiet li jittieħdu iħalli l-bibien miftuħa, ħalli kull min iħoss li jista' jipparteċipa, kull min iħoss li jista' jagħti kontribut jidħol u jipparteċipa. U jagħti kontribut. Sur President, f'dawn iż-żminijiet li għaddew kellhom jittieħdu deċiżjonijiet. Deċiżjonijiet li mhux dejjem kienu favorevoli, iżda li setgħu kienu riskjużi u kontroversjali xi waqtiet ukoll. Imma tajjeb li ngħidu illi dawn id-deċiżjonijiet kellhom bżonn li jittieħdu. Deċiżjonijiet li kienu bbażati fuq valuri u prinċipji li nemmnu fihom. U allura ridna noħduhom għaliex hemm minna li dan kien l-aħjar għall-poplu tagħna. Deċiżjonijiet bħal meta introduċejna l-liġi tal-Unjoni Ċivili. Komdu ħafna li ma tmiddel xejn, għax il-bigla, il-ġib, kultant ħafna turbulanzi zejda għal xuħud, pero il-poplu votanna għax kellu fiduċa fina li aħna konna ħankunu l-aġenti tal-bigla. Bigla, su President, li tant kellu bżonn dan il-pajjiż, li għal snin sħaħ il-Partit Nazzjonalista kaxkar saqajh biex il-bigla meħtieġa li tant kienu bżonn li ssir qatt fil-fatt ma saret u qatt ma ssir. Bidla li biex ma jagħmilx kien iġib mitskuża. Imma dan mhux għall-mod illi l-poplu rrid li l-pajjiż jitmexxa. U għalhekk il-poplu għażel il-Partit Laburista biex imexxih u l-Partit Laburista emmen li hu kapaċi jbiddel għall-aħjar u fil-fatt dak il-qegħdin nagħmlu. Biddilna għax hemm minna li f'dawn ir-riformi il-poplu jibda jgħix aħjar. Su President, illum għandna Prim Ministru li ma jibżax jieħu r-riskju u jieħu d-deċiżjonijiet fejn hemm bżonn li jieħu d-deċiżjonijiet. U kif jgħidu x-xemx minn filgħodu turik, u illum għandna Prim Ministru illi sam il-bankijiet tal-oppożizzjoni
beda jressa proposti ta' kuraġġ u mhux jipproponi biss. Jew jipprova jintogħob mal-maġġoranza mingħajr ma jew jipproponi proposti ta' kuraġġ. U allura nistgħu nħarsu lura u nindunaw. Kemm kellu kuraġġ meta mexxa l quddiem il-liġijiet bħal tad-divorzju li qabel meta xi ħadd kien jitkellem fuq din kienu jibżgħu li jitilfu l-elezzjoni. Kieku dan il-gvern ġdid riduh jimxi bħal dak ta' qablu, kieku kienu jerġgħu jivvutaw għal dak ta' qablu. Ma kinux jissugraw jivvutaw lil dan il-movement li ġie format bej wieħed u ieħor xi tmien snin, xi tmien snin ilu. Il-poplu ta' fiduċja afda lil dan il-movement u lil dan il-mexxej tiegħu li llum li huwa l-Prim Ministru b'mod enormi u nistgħu ngħidu li l-fiduċja tal-poplu għadha ma' dan il-movement. Sur President, finqas minn tliet snin, mhux qed nitkellmu fuq għexieren ta' snin, finqas minn tliet snin dan il-mexxej qabli, integru, onest, ġust, biddel id-direzzjoni tal-pajjiż. F'dik li hija stabbiltà minn pajjiż li kien imdendel għal pajjiż stabbli. Qegħdin nesperimentaw bikla fid-direzzjoni ekonomika. Fi ħames snin ilu kellna ekonomija li qed taqa' biċċiet, illum pajjiżna għandu ekonomija li għanda l-ikbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Ekonomija b'saħħitha li qed turi li l-qatt niżel minn 6.6 fl-aħħar żminijiet tal-amministrazzjoni nazzjonalista għal 5.3. Jiġifieri minn Settembru tal-2013 sa Settembru tal-2015 kellna żieda ta' 17,000 impjieg ġdid. 17,000 persuna li daħlet fid-dinja tax-xogħol. Biss għall-Oppożizzjoni dan ma jfaħruhx għax il-ħaddiema għalihom bħal donnu importanti biss numri. Importanti biss voti. Importanti biss meta tersaq l-elezzjoni. Li ħloqna 17,000 impjieg. Allura 17,000 opportunità. 17,000 ħaddiem ġdid fid-dinja tax-xogħol dan ma jtuħx importanza u ma tismax kelma waħda ta' tifħir u ta' proset għaliex għalihom kifatt dan mhuwiex forsi importanti. Komplejna sur President imbiglu id-direzzjoni għaż-żgħażagħ. Minn żgħażagħ li jiddependu fuq il-benefiċċji u li kellhom il-futur inċert għal dan il-gvern ta' garanzija taż-żgħażagħ. Garanzija li tgħin liż-żgħażagħ jakkwistaw ħiliet ġodda kemm akkademikament u anki fit-taħriġ u esperjenzi fis-settur tax-xogħol biex dawn iż-żgħażagħ jisfruttaw iktar l-opportunitajiet li qed toffri din il-kobor li qed toħloq din l-ekonomija li qed tiżviluppa u tifjorixxi. Sur President, qabel l-elezzjoni kien hawn kważi 8,000 ruħ mingħajr impjieg. Illum pajjiżna b'onur, b'onur għandu l-inqas rata ta' nies qiegħda fl-aħħar 30 sena. Dan ifisser ekonomija b'saħħitha. Din tfisser Malta b'saħħitha. Għaliex Malta lina mhijiex il-ġebel u l-monumenti. Malta lina tfisser il-familji, iż-żgħażagħ, in-nies tagħna, in-nies li joħolqu lil dan il-pajjiż. U aħna għandna l-obbligu bħala partit tal-ħaddiema li noħolqu x-xogħol ħalli nagħtu d-dinjità lill-poplu tagħna u x-xogħol qiegħed jinħoloq u l-miri tagħna qegħdin jinklaħqu. Għalhekk biddilna wkoll sur President, id-direzzjoni meta mara tmur taħdem. Fejn qabel ma setgħux tagħmel dan illum daħħalna ċ-child care b'xejn lil kulħadd. B'xejn għal kull mara u għal kull raġel. Dan ifisser Malta b'saħħitha. Għaliex b'dan il-miżura, b'din il-miżura waħda biss.
Tajna 3 miljoni l-poplu tagħna. U forsi għajdu ma 3 miljoni kif? Iva. Kull koppja li tibgħat it-tfal tagħha child care b'xejn tkun qiegħda tiffranka ċirka ta' 6,000 euro fis-sena. U allura fil-waqt li t-tfal ikunu qegħdin f'post safe, t-tfal ikunu qegħdin jieħdu ħsiebhom, l-om tkun tista' tmur tkompli taħdem u dan ifisser li ħajkun hemm iktar nies jikkontribwixxu bil-bolol u bit-taxxi li jħallsu u ħajkun hemm iktar nies allura illi qegħdin jissalvagwardjaw il-pensjonijiet tagħna tal-poplu tagħna. U allura din hija inizjattiva tajba illi fil-waqt illi għettejn il-familji ikollhom iktar dħul u allura jkun jista' jolla l-livell tal-għejxien tal-familji tagħna tkun qiegħda wkoll tgħin il-pajjiż b'mod ġenerali għaliex kun hemm iktar nies qegħdin jikkontribwixxu għall-ekonomija tagħna, ikun hemm iktar dħul revenue tal-gvern mill-bolla li jħallsu kull impjegat u allura l-gvern ikun jista' jiggarantixxi iktar illi l-pensjonijiet tagħna jkunu sostenibbli. So, President, biddinna d-direzzjoni għall-anzjanità għax dan il-gvern jaħseb kulħadd, jaħseb fit-tfal, jaħseb fiż-żgħażagħ, jaħseb fil-ħaddiema, jaħseb fin-nies tan-negozju, imma jaħseb ukoll fl-anzjanità tagħna. Dan il-gvern ukoll ħaseb biex ibiddel id-direzzjoni għall-anzjanità tagħna. Fejn dan il-gvern kien pront u sa mill-ewwel ġurnata tiegħu beda jindirizza sostenibilità għall-anzjani u għal-pensjonanti tagħna billiħa diversi miżuri. Fosthom ħriġna miżuri sabiex aktar nisa joħorġu jaħdmu. Għalhekk introduċejna child care, kif għadni kif spjegajt. U għall-ewwel darba stabbilixxa l-pensjoni minima nazzjonali u ħriġna inċentivi fost oħrajn sabiex ninkoraġġixxu liż-żgħażagħ jidħlu fit-tert pillar pension. Din tfisser Malta b'saħħitha. Għax qegħdin inħarsu mhux biss biex intejbu l-livell ta' kwalità tal-għejxien tal-anzjani tagħna tal-lum iżda anke tal-anzjani tagħna ta' għada. Bdinna direzzjoni wkoll fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Sa 3 snin ilu konna niġu f'dan il-Parlament u kien ikun hawn Prim Ministru li nsellimlu għax hu forsi dikinhar ma kellux triq oħra u kien jgħidilhom lill-ġurnalisti qabel ma jidħol fil-Parlament iva, dieħel fil-Parlament biex nivvota għal kontijiet tad-dawlu l-ilma iktar għoljien. Illum raħħasna l-kontijiet b'25% u neħħejna l-vouchers. Tajna d-dinjità lin-nies qabel kont tirċifi karta bil-voucher inti intitulata għal ċertu sussidju u għalla ħares tiklifa din il-karta u mbagħad din il-karta titmur fil-kju mela għandek label inti li inti ġej minn background soċjali partikolari, għandek label li inti għandek tħul partikolari, di li kienet fisser din il-voucher tittoqgħod fil-kju bil-karta u għalla ħares tintilifek din il-karta. Umbagħad ittija il-voucher u raħsu, aħna neħħejna dak kollu tajna d-dinjità lin-nies il-voucher jekk inti hekk li tieħu sussidju tieħdu mal-ewwel fil-kont. U m'għandekx għalfej toqgħod tikkjuja bil-karta, m'għandekx għalfej tajnik id-dinjità għax nemmnu fik. Għax aħna lina inti importanti għal-lavorja mhux ġej elezzjoni. Biddinna d-direzzjoni meta konna taħt għajnej l-Ewropa su President. L-Ewropa li kienet qed tgħid li qed nonfqu iktar milli nistgħu. Li qed nagħmlu dejn bl-amment. U dan il-gvern mhux biss ma miss il-benefiċċji, mhux biss ma naqqas il-benefiċċji, imma f'din il-leġislatura sa jkun qiegħed iħallas id-dejn li sar mill-gvern nazzjonalista fl-aħħar 5 snin. Mingħajr ma naqqasna l-ebda beneficju, anzi għamilna 300 miżura illi kollha għenu minn hawn jew minn hemm lill-familji u liż-żgħażagħ tagħna u lill-anzjani tagħna u allura din tfisser li Malta b'saħħitha. Gvern su President li importaħ da kollu qegħdin nagħmluh għax aħna gvern li importana. Aħna lek ma rridux il-immissu il-benefiċċji għax nafu li għandna ħafna u ħafna nies li jiddependu fuq id-dħul tagħhom dak il-ftitħul li kollhom il-benefiċċji u għalla ħares missilhom lilhom għaliex iġġibilhom diversi dbatija fil-familja tagħhom.
biddinna direzzjoni f'dak li għandu x'jaqsam ukoll mal-investiment għas-settur privat. Fej qabel il-privat kien jipparteċipa mal-gvern biex jagħmlu xi erba' fjuriet fir-roundabout, illum l-involviment tas-settur privat u kbir u hemm ħafna inizjattivi u hemm ħafna inizjattivi importanti li l-gvern huwa partner mas-settur privat. U meta nintaqgħu mas-settur privat, is-settur privat jgħidulna kkalmaw għax ħataqtawna nifisna. Imma din kienet bigla kbira fid-direzzjoni illi għamel dan il-gvern. Biddinna direzzjoni su President ukoll fejn għandu x'jaqsam l-edukazzjoni. Mexxejna l quddiem kemm sajna. Ħadd ieħor kien moħħu biss biex jiftaħar kemm qed jibni skejjel ġodda. Importanti dawn. Aħna wkoll komplejna nibnu skejjel ġodda, imma mhux biss. Ħloqna u għamilna ħafna inizjattivi oħrajn. Qed ngħinu li ż-żgħażagħ tagħna biex ikunu suċċess. Qed ngħinuhom u dawk illi forsi ma jmorrux tajjeb sul President waqt is-sena skolastika tagħhom matul is-sajf bil-kwiet qegħdin intuhom il-privat b'xejn. Ngħinuhom. Nagħmluhom da kollu mingħajr ħafna daqq ta' trombi u mingħajr ħafna kameras tat-television. Għaliex? Għaliex aħna nemnu illi l-edukazzjoni hija riforma importanti illi l-poplu tagħna tista' tgħinu jgħix aħjar. Iktar ma jkollok poplu edukat, inqas jista' jkollok workforce li ddum biex taħdem. Iktar jista' jkollok flexibility fil-workforce tiegħek u iktar jista' jkollok mobility fil-workforce tiegħek u allura lina hija sagrosanta li iktar ma jkollna workforce intelligenti, iktar ma jkollna workforce bi skills, iktar din tkun tista' tiċċaqlaq minn ġobba l-ieħor u iktar din tkun tista' tagħmel perjodu qasir ta' unemployment. U allura inqas tbatija għall-ħaddiema tagħna iktar ma l-ħaddiema tagħna ikunu trenjati. U aħna ma noqogħdux nixxaħħu fejn jidħol l-edukazzjoni tant kemm nemmnu li l-edukazzjoni hija importanti. Bdejna wkoll billi inqasmu t-tablets. Ħanamlu riforma rivoluzzjoni digitali bit-qassim ta' tablets. Biddinna direzzjoni għat-teachers ukoll u tajnihom sena biex imorru ikomplu jtejbu it-taħriġ tagħhom. Għaliex għaliex it-teacher għandu rowl importanti ħafna u iktar ma jkollna teachers imħarġin, iktar ma jkollna teachers speċjalizzati, iktar ma jkollna teachers li għandhom skills, iktar daw jistgħu jagħtu tagħlim aħjar lill-uliedna. U it-teachers għandna fiduċa li huma kapaċi jagħmlu dan u aħna nkomplu ninvestu fihom biex huma jkomplu jtejbu l-skills tagħhom ħalli mbagħad ir-riżultat finali jkun illi t-tfal tagħna joħorġu mill-iskola bl-aħjar skills illi jistgħu jakkwistaw. Kenna bidla fid-direzzjoni wkoll f'dak li hi kultura. Ta' fejn kull gvern kien jibża jmiss il-benefiċċji. Aħna l-fundaturi tal-welfare state. Huwa għalhekk fid-dover tagħna li din il-ġenerazzjoni tipproteġi u twaqqaf lil min qiegħed jabbuża minn daw il-benefiċċji. Min għandu bżonn jieħu l-benefiċċji rridu naraw illi jieħdu, imma ma nistgħux inħallu u ma ħallejniex. U ridna l-kuraġġ biex nagħmlu da, għax ħadd ieħor intaqa' magħhom daw in-nies u ma rixewwixhom. Sewwa, għadha friska f'moħħna. X'marru jgħidulhom lil dawk li għadnilhom ma tistgħux tabbużaw mill-benefiċċji iva. Il-benefiċċji jridu jkunu hemm biex minn veru ħaqqu jrid joħodhom, imma ma nistgħux inħallu spazju, ma nistgħux inħallu okkażjonijiet fejn jkun hemm nies illi qegħdin jabbużaw u aħna ma wafquhomx milli jabbużaw. Bdinna d-direzzjoni li saret u qed issir f'dak li għandu x'jaqsam mal-immigrazzjoni. Fejn kienu murija ħniena u kompassjoni kbira lill-emigranti, iżda l-gvern kien sot, ma min għandu bżonn ikun sot. Wasanna għal qbil mal-Ewropa u rranġajna sitwazzjoni biex minn eluf ta' emigranti illum qegħdin jiġu għexieren. Illum għandna numru sostenibli u ma nistgħux inħallu lill-emigranti f'sitwazzjoni ta' maqjel sul President. Emigranti huma nies ukoll u nies jittalbu ma nistgħux inħalluhom daw
jittalbu għax-xogħol u għalhekk fil-jiem li ġejjin se nuru kif sa intuhom id-drittijiet tagħhom u ħajkun hemm riforma sħiħa biex anke daw la jiġu abbużati u laqqas inħalluhom fis-sitwazzjoni li jinsabu fiha llum. Għalhekk Malta hija b'saħħitha anke f'dan is-settur għax qegħdin nagħtu tama ġdida lil dawn in-nies u ddiskutejna b'kuraġġ ngħid jien dan is-suġġett u dan il-fenomenu mal-pajjiżi Afrikani u tal-Ewropa fis-summit illi żammejna f'Malta f'Diċembru illi għadda. Kellna bidla fid-direzzjoni min-naħa tal-gvern fejn tidħol l-income tax. Komplejna nagħtu inċentivi lil min jrid jibda jaħdem. Naqqasna t-taxxi għal min qiegħed jaħdem u naqqasna t-taxxi fuq ċertu dħul sabiex innaqsu l-abbużi. Minn pajjiż li ma jattirax investiment għal pajjiż li jattira investiment bla preċedent. Għandna sitwazzjoni fejn attirajna investimenti kbar u investimenti żgħar. Bħal proġetti tas-suq tal-belt. Ħaddieħor forsi su President kien jiftaħara x'jagħmel xi funtana jew xi investimenti ieħor żgħir. Aħna għamilna investiment u rridu inkomplu nagħmlu dan tip ta' investiment kbir illi permezz tiegħu nattiraw investiment b'saħħtu lejn pajjiżna u permezz tiegħu inħallu ġid fost il-komunità illi jkun qiegħed jaħdem. Għalhekk qassamna, pereżempju, l-American University of Malta u wkoll l-Università Medika f'Għawdex. Għaliex, għaliex is-sawt u Għawdex irridu intuhom ukoll spinta l-qudiem u aħna nemmnu li f'din il-gżira u f'dawn il-gżejjer ma' ħadd tas-second class u maħniex ħanħallu sitwazzjonijiet li niħbew wara xi skuża partikolari biex inħallu xi żona f'dan il-pajjiż tmur lura mingħajr ma nieħdu ħsiebha. Illum irridu illi l-ġid li jiġi jinqasam fost kulħadd. U allura anke meta jiġi investiment naraw illi strateġikament dal-investiment ikun f'partijiet differenti tal-pajjiż biex kulħadd imissu minn dan il-ġid. U jalla dan il-ġid jibda jiġi għaliex aħna qegħdin nitkellmu fuqu, imma meta dan il-ġid jibda jiġi, jekk ħa nitkellmu fuq l-American University of Malta meta jibdew jiġu l-istudenti u jibdew jonfqu mbagħad hemmhekk iktar tibda dur ir-rota l-poplu ikun jista' jifhimna iktar. Biddilna direzzjoni fejn tidħol simplifikazzjoni u tnaqqis ta' burokrazija. Introduċejna ma' 300 miżura ġdida u mhux se nifqu hawnhekk. Baqa' ħafna xi jsir wara li l-amministrazzjoni preċedenti ma kellix il-gazz li dan is-settur tieħdu bis-serjetà. Malta b'saħħitha. Għax f'ċertu oqsma bdejna nagħtu servizz aħjar lill-konsumatur billi għamilna ċentri ta' one stop shop li kien għandna snin sħaħ nitkellmu fuqhom u llum il-ġurnata għandna tliet ċentri, is-sena din is-sena ħanagħmlu tliet ċentri oħra biex isiru sitt ċentri b'kollox biex il-poplu tagħna jkun jista' jmur f'dawn iċ-ċentri u jinqeda minn hemmhekk fuq 250 servizz differenti milli joqgħod jiġri minn dipartiment tal-ieħor u allura dan huwa wieħed mill-metodi barra 300 miżura li diversi ministeri u entitajiet ħadu l-koll flimkien. Kenna bidla fid-direzzjoni tal-klassi politika. Su-President, kenna klassi politika illi kienet titkellem b'mod ipokrita ngħid jien. Fuq, per eżempju, il-koppji omosessuali. Aħna mhux nirrispettaw l-għażliet tagħhom biss kif kienet tajt il-klassi politika ta' qabilna, iżda tajna d-drittijiet indaqs. Din tfisser Malta b'saħħitha. Għax aħna konna pionieri fid-dinja f'dan il-qasam. Il-bira flaxija su President f'rapport pubblikat mill-Freedom House Malta ġiet ikklassifikata tajba ħafna punti massimi fejn jitlu d-drittijiet ċivili. U għandna l-fejn ikunu gburin li dan kollu għamennieħ flimkien bħala poplu wieħed. Għandna l-fejn ikunu gburin li din il-biglijiet kontinwi qegħdin nagħmluhom għax il-poplu riedna nkunu aġenti tal-bigla u aħna qegħdin nkunu aġenti tal-bigla għal ġid tal-poplu tagħna. Biddilna d-direzzjoni fil-qasam tas-saħħa su President. Min qasam li kien inħares lejh bħala peace fuq il-pajjiż b'sistema li titfa' l-flus fiha imma ftit li xejn tieħu lura
bid-dinna direzzjoni. U l-poplu l-lum l-anzjani tagħna, in-nies bi bżonnijiet speċjali, in-nies li jieħdu l-mediċini, ma domx jitkellmu pereżempju fuq il-pinnoli out of stock, kien ikonna mijiet, 130, 140, għexieren ta' pinnoli li jdumu darba saqsejt jiena wkoll f'dan il-Parlament, kien hemm pinnoli minnhom li kienu jilhom 10 snin out of stock. U spiċċa dak iż-żmien, Sur President. Ma ġarax waħdu. Ġara għax kellna gvern li jimpurtah, ġara għax kellna gvern li ried ibiddel is-sistema, ġara għax aħna aġenti tal-bigla u anki f'dan il-qasam bid-dinna u issa ħankomplu nbiglu għax l-isptar St. Luke's li ħallewh jiġi abbandunat u tmur hemmhekk u titħassru, speċjalment dawk li bħali għattaw snin sħaħ jaħdmu ġo fih bil-portelli niżlin u twieq imkisrin u ħaxix ħażin tiela kullum kien. Dana ħanamluh sptar ta' wieħed mill-aqwa livelli daqs l-isptar Mater Dei. U hemmhekk ukoll ma bżajniex u bid-dinna. Bid-dinna wkoll, Sur President, id-direzzjoni tal-kumpaniji tal-gvern li uħut minnhom kważi kienu falluti. L-Enem Malta, pereżempju, xi bravu din kien sajbih għal 1 euro. Enem Malta li il-Prim Ministru stess stqar nhar irħadd li kif telha l-Partit Laburista sentejn u nofsilu marru fuq qalulu Sinjur. L-experts dan li kien hemmhekk qed imexxu qalulu din mhux veru 800 miljun għandha dejn ta' di għandha 1000 miljun dejn. Qalulu issa aħna diġà għandna kollox fl-lesta. Qalulu inti data qablek m'għamluhiex għax kienet ġejja l-elezzjoni. Qalulu inti titolli l-kontijiet bi 30%, mhux roħs. Titolli għax illum joqogħdu jitkellmu titraħħas iktar għax il-poplu jisraqlu hekk. Titolli din mhux ta' bxejn jiġi il-kap tal-Oppożizzjoni qal intom bil-proposti li għandkom tidu titolbu bailout u żgur għax dak kellu quddiemu l-aġenti tal-pinnoli ma jġibux pinnoli għax ma kinux iħallsuhom. L-Enem Malta b'100 miljun dejn. U aħna tlaqna minn dak kollu, kellna l-kuraġġ, biddinna l-Enem Malta bħalma biddinna l-Gowzo Channel bħalma ħanbiglu l-Enem Malta. Sur President, aħna konna aġenti tal-bigla f'diversi joqsma oħrajn fejn jitlu iż-żgħażagħ u hemm diversi inizjattivi li ħa dan il-gvern. Jiena nixtieq li nieħu okkażjoni oħra u nkompli nitkellem fuq dawn l-inizjattivi, però il-ħin itir tant hemm inizjattivi tant dan il-gvern kien aġent tal-bigla f'diversi joqsma illi nofsija mhijiex biżejjed. Nirringrazzjak Sur President tal-li tajtni din il-fakultà u għal tal-inqas kont nista' naqbad u nitkellem fuq oqsma partikolari imma xtaqt li kelli iktar ħin u forsi kolli opportunità oħra. Grazzi.